Ġimgħat, xhur, snin. Daqshekk ilhom jistennew għad ta' klieb f'santwarji tal-annimali għal ħajja ġdida ma' familja li tħobbhom u lesta tilqagħhom f'darha. U dan il-miliet, sfortunatament ħafna se jqattaw din il-ġurnata magħluqin f'gaġġa wara li xortihom ma missithomx bħal klieb oħra. Kien għalhekk li l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati nedit kampanja ġdida bl-isem ta' Adopt Don't Buy fejn kuljum sal-miliet qed titfa' fuq il-paġna ta' Facebook tagħha ritratti ta' klieb differenti li jinsabu fis-santwarju li bsih ħwejjeġ tal-miliet biex tħeġġeġ lin-nies jaddottaw minflok jixtru kelb. Iżda madan ma jistax jonqos li l-klieb ma jkunux sempliċiment rigal ta' ftit ġimgħat, iżda jkunu għal ħajjithom kif tgħidilna aħjar Rosalinda Juice, il-persuna li tieħu ħsieb is-santwarju. Sfortunatament il-mentalità li kelb mhuwiex preżent, mhuwiex rigal tal-miliet għadha ma telqitx. Allura din qogħdu attenti li min ħajadottat jifhem x'inhu jagħmel li ħajdaħħal membru ġdid fil-familja tiegħu. Għax inkella l ħaġa li ħajġri dan il-kelb ħajspiċċa abbandonat fil-futur. Qabel wieħed jieħu kelb għall-adozzjoni, l-assoċjazzjoni taċċerta li l-kelb se jkun qed imur għand familja li kapaċi tieħu ħsiebu. M'hemmx proċess wieħed għal kulħadd. Għax hemm familji li huma esperjenzati, eżempju min jgħix f'tal-kera, min jgħix fid-dar tiegħu, min għandu tfal żgħar, min għandu klieb, min għandu qtates li ma jmorrux mal-klieb. Jum wara l-ieħor l-assoċjazzjoni tilqa' fis-santwarju tagħha ħadd ta' klieb abbandonati fejn f'ġurnata waħda saħansitra laqgħu 4 klieb li 2 minnhom kienu ġriewi. Sfortunatament, Rosalind qaltilna li l-volontira u l-fondi dejjem qed jonqsu, b'riżultat li mhux qed ilaħqu mal-madwar 70 kelb li għandhom magħhom. Iwa, ħafna volontira ġewwa s-santwarju, importanti li jkollhom 16 sena l fuq għax liċenzja għal minors m'għandniex. Tiġi hawnhekk is-santwarju u tgħinna volontarjament. Innatfu, nittimgħu, niħħomjaw, naħslu l-bowls, nagħmlu l-bedding, ix-xogħol huwa endless. Fondi ovvjament santwarji bħal dan, ġifieri li huwa mmexxi mid-donazzjonijiet biss, donazzjonijiet dejjem għandna bżonnhom. U ma jistax jonqos Rosalind uriet l-għadab tagħha dawk li jaħqru jew jabbandunaw lil klieb tas li kieku huma xi oġġett insinifikanti. X'ġibtu tagħmel il-kelb biex tabbandunah, ġibtu x'tagħmel kelb biex tabbużah u xi dritt għandek inti biex tabbużah u tabbandunah. Jekk taf tistħi ma l-ħasra il-vittma f'affarijiet bħal dawn hija l-annimal. Kristin Mamo għal Net News.